Il-grupp APS li jiġbor fiħdanu l-bank APS irrapporta li fl-ewwel 9 xhur tas-sena kellu profitt qabel it-taxxa ta' 16.5 miljun euro. Dan ifisser tnaqqis ta' kważi 7 miljun euro fuq l-istess perjodu is-sena li għaddiet. Il-kap eżekuttiv tal-bank Marcel Kassar qal li dawn in-numri ma kinux sorpriża. Attribwixxa dan it-tnaqqis għal bosta fatturi fosthom żieda fl-ispejjeż tal-imax għal 35.6 miljun euro. Żied jgħid li r-riżultati jirriflettu wkoll il-politika tal-bank li għaddi tnaqqis fir-rata tal-imax tal-Bank Ċentrali Ewropew lill-klijenti tiegħu. Qal li l-impatt fuq il-finanzi tal-bank kien wieħed sinifikanti iżda qal li l-bank mistenni jara titjib fl-aħħar kwart tas-sena. Minkejja dan l-APS Bank rat kabbir fuq smoħra fosthom id-depożiti tal-klijenti li żdiedu b'aktar minn 305 miljun euro u laħqu 3400 miljun euro. Mistoqsi dwar rapporti fil-medja li l-APS Bank kien fi stadju avvanzat biex jixtri l-asli tal-bank HSBC, il-kap eżekuttiv Marcel Kassar naqas milli jukkommenta dwar dan, iżda sostna li l-bank janalizza b'mod kontinu l-opportunitajiet li jistgħu jinħolqu fis-suq bankarju. Huwa temm jgħid li l-bank għandu potenzjal kbir fejn jkompli jimraħ u għalhekk qal li għandu dmir li jħares lejn mezzi ta' kif il-bank jista' jikber għall benefiċċju ta' dawk kollha involuti.